We are the heroes of our time, but we're dancing with demons in our minds. L-Iżvezja kien il-pajjiż rebbieħ tas-60 edizzjoni tal-Eurovision Song Contest li sar fi Vienna l-Awstrija. Bil-kanzunetta Heroes interpretata mill-kantant ta' 28 sena Mans Zilmerlov, l-Iżvezja rebħet dan il-festival għas-sitt darba. Fil-fatt b'total ta' 365 punt, l-Iżvezja kienet ikkonfermata bħala l-pajjiż li se jospita l-Eurovision Song Contest tas-sena d-dieħla. Din żgur m'għandix tkun esperjenza diffiċli għal dan il-pajjiż e kif ġa ospita l-Eurovision lura fl-1974, fl-1984 ukoll fl-1991, fl-1999 kif ukoll 3 snin ilu fl-2012 meta rebħet il-kanzunetta Euphoria. Fit-tieni post ikklassifikat ir-Russja bil-kanzunetta A Million Voices u fit-tielet post l-Italja bil-kanzunetta Grande Amore interpretata mit-trio Il-Volo. Malta ta' 8 punti lill-Azerbajġan, 10 punti lill-Iżvezja u l-massimu tal-punti jiġifieri 12 punt lill-Italja. Din is-sena ħadet semm ukoll l-Awstralja bħala mistiedna speċjali tas-60 edizzjoni tal-Eurovision Song Contest. L-Awstralja klassifikat fil-5 post filwaqt li l-Awstrija u l-Ġermanja kienu l-uniċi żewġ pajjiżi li ma akkwistaw l-ebda voti. Malta bil-kanzunetta Warrior interpretata mill-kantanta Ember għal ftit punti biss ma rnexxilix tasal sal-finali ta' din is-sena. Dan kif skont ir-riżultati maħruġa mill-European Broadcasting Union, Malta klassifikat fil-11 post minn 17 il-pajjiż li parteċipaw fit-tieni semifinali li minna 10 pajjiżi għaddew għas-serata finali.